Illum ser nagħmlu żjara fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. Dan il-mużew jinsab f'waħda mill-bereġġ tal-Kavallieri li tinsab fi Triq ir-Repubblika fil-Belt Valletta. Din il-berġa kienet il-berġa tal-Kavallieri Franċiżi ġejjin minn Provence. L-ewwel binja kienet inbniet minn Ġlormu Kassar fl-ewwel fażi meta l-Belt Valletta kienet qiegħda tinbena. Fis-seklu 17 imbagħad inbniet din il-binja barokka li wara tant affarijiet illum il-ġurnata qiegħda sservi bħala Mużew tal-Arkeoloġija. Hawnhekk insibu ġabra tal-istorja tal-arkeoloġija ta' pajjiżna minn mindu ġie l-bniedem madwar 5200 sena qabel Kristu sa żmien il-Bronż. Meta nimxu f'dawn il-kmamar illum ser nagħtu daqqatajn lejn din l-istorja kollha u naraw x'kienu qegħdin jagħmlu l-ewwel abitanti tal-Gżejjer tagħna. L-ewwel fażi tal-mużew tieħodna l-madwar 5200 sena qabel Kristu. Bej wieħed u ieħor l-ewwel żmien li ġew l-ewwel nies li qasmu minn Sqallija u ġew propju fil-Gżejjer Maltin. Hawnhekk insibu diversi fażijiet fosthom il-fażi ta' Rdalam, il-fażi ta' Skorba u l-fażi tal-Ġgantija li huma l-ewwel perjodi tal-preħistorja Maltija. Fost il-numru kbir ta' affarijiet li naraw f'din il-parti, interessanti ferm hija l-ewwel figura umana li nstabet fit-tempji ta' Skorba. Din hija l-eqdem forma umana li sibna f'pajjiżna. Minn hawnhekk imbagħad nimxu biex naraw kif dawn in-nies kienu jgħixu l-ħajja ta' kuljum u l-oġġetti li kienu jużaw u l-mod kif kienu jidfnu l-mejtin tagħhom ukoll permezz ta' riproduzzjoni ta' qabar interessanti ħafna li ħodna lura lejn iż-żmien il-preħistorja. Wara l-ewwel parti f'dan il-mużew insibu parti fejn hija dedikata għal bini tat-tempji. Insibu post fejn jitkellem fuq l-ipoġew ta' Ħalsaflieni u l-ipoġew tax-Xara Tgħawdex l-ark li magħruf aħjar bħala ċ-Ċirku tax-Xara. Imbagħad f'din il-kamra naraw il-binjiet tat-tempji kif żviluppaw. Interessanti ħafna hija din il-bord hawnhekk din iċ-ċart li turi il-Ġgantija u l-età il-perjodu li nbena fih, ġifier 3600 sena qabel Kristu, imqabbel ma' wħud mill-aqwa binjiet magħrufin fid-dinja bħal piramidi tal-Eġittu, Stonehenge tal-Ingilterra u postijiet oħrajn li kollha inbnew wara t-tempji tal-Ġgantija. Barra minn hekk imbagħad naraw il-metodu ta' kif inbnew it-tempji u ħafna teoriji li diversi arkeologi ħarġu bihom tal-mod kif inbnew it-tempji tagħna. Barra dawn naraw ukoll mudelli biex jispjegaw aħjar il-forom li għandhom it-tempji tagħna u anke wħud mill-ġebel oriġinali tat-tempji li biex konservati aħjar iddaħħlu hawnhekk fil-mużew biex jiġu protetti mill-elementi. F'parti oħra tal-mużew insibu aċċenn għall preżenza tal-bejjem li dawn in-nies li kienu jgħixu hawnhekk kellhom madwarhom, il-bejjem li kienu jintużaw fil-ħajja ta' kuljum. Traċċi ta' dawn il-bejjem u l-preżenza tagħhom insibuha kemm fuq il-fuħħar u rappreżentazzjonijiet tal-fuħħar, kif ukoll skultura fuq il-ġebel. Pereżempju fil-friżis li taraw warajja li ġew minn ħaltarxien insibu diversi annimali. Però mbagħad għandna friż oħra li ġiet mit-tempju ta' Buġibba li huwa l-eqreb tempju lejn il-baħar li fuqha nsibu mnaqqax saħansitra ħut. Dan jurina li dawn in-nies kienu qed jużaw il-bejjem u l-annimali li kienu qed isibu madwarhom, kemm għal ħajja ta' kuljum biex jaħdmu bihom u anke bħala sors ta' nutriment. Fil-parti li jmiss insibu aċċenn għal figura umana. Il-figura umana bħala divinità kienet preżenti wkoll fil-ħajja tan-nies tal-preħistorja.
Aw pereżempju nsibu l-istatwa oriġinali li kienet instabet ġewwa t-tempji ta' Ħaltarxin li hija l-ikbar rappreżentazzjoni umana li sibna f'pajjiżna. Fil-fatt hawnhekk qed naraw minna di salvat nofsa l-istatwa tal-Mara l-Ħoxna, immaġinaw kieku kienet sħiħa kemm kienet tkun ikbar. U din iddaħlet hawnhekk biex tiġi protetta mill-elementi. Meta konna fit-tempji ta' Ħaġarqin ma ċċennajtilkom għal set ta' statwi tal-Mara l-Ħoxna bil-qiegħda li nstabu fit-tempji ta' Ħaġarqin. U dawk min jiġi hawnhekk jista' japprezzhom u jarhom fi żbuħija kollha tagħhom flimkien f'dawn il-vetrini. Ma daw insibu numru ta' statwetti oħrajn u partijiet minn statwetti oħrajn li ġew tista' tgħid mit-tempji kollha ta' Malta u Għawdex. Bla dubju ta' xejn l-iktar figura umana famuża tal-preħistorja Maltija hija l-istatwa tal-Mara Rrieda. Din l-istatwa interessanti ħafna tal-fuħħar kienet instabet fl-ipoġew ta' Ħalsaflieni. Eżattament fejn instabet ma nafux, però iż-żbuħija tagħha hija xi ħaġa impressjonanti. Kienu diversi l-arkeologi mal-medda ta' żmien li ammiraw din l-istatwa u raw fiha bħala kapolavur kbir tal-arti ta' żmien il-preħistorja. F'dan il-mużew għandha kamra għalija flimkien ma' bixtej żgħar oħra li nstabu fl-ipoġew ta' Ħalsaflieni wkoll biex bekk dak li jkun jista' jtija l-attenzjoni li jistħoqilha. Aħna ntant se nħalluha tkompli fir-raqda tagħha u tkomplu intom permezz tal-kamera tagħna tgawdu żbuħija ta' din l-istatwa sabiħa. Fil-mużew insibu wkoll numru ta' oġġetti tal-fuħħar. Meta wieħed iħares lejn dawn l-utensili tal-fuħħar, jiġi f'dubju jekk dawn humiex prehistoriċi jew inkella ultramoderni. Meta tara l-forum u l-finezza ta' dan il-fuħħar, tibda timmaġina li hija xi ħaġa li saret riċentament. Però n-realtà dan ix-xogħol tal-fuħħar għandu madwar 5000 sena. L-ambjent tagħhom, iż-żbuħija tagħhom tista' tqiegħdu fl-iktar ambjent modern u joqgħod perfettament għaż-żbuħija u il-forum li nsibu fihom u l-mod kif huma maħdumin. Statwa oħra sabiħa ferm hija statwa ta' Mara bil-Wieqfa li l-arkeologi għaż-żbuħija tagħha laqmuha il-Venere ta' Malta. Din ukoll hija magħmula mill-fuħħar, però hawnhekk f'din il-parti tal-mużew insibu statwi oħrajn li huma magħmulin mill-ġebel u oħrajn magħmulin saħansitra mill-alabastru. Insibu mbagħad vetrina li fiha naraw diversi simboli falliċi maskili. Filwaqt li ġo vetrin oħra nsibu statwi li kollha għandhom xi difett. Difett jew fil-fiżiku tagħhom jew difett anke fil-forma. Dawn huma kollha affarijiet li jistgħu jfissru affarijiet u kienu diversi l-arkeologi li tawhom interpretazzjonijiet differenti. Jista' jkun li t-tempji kellhom twemmin differenti minn tempju għal ieħor. Ma nistgħux ngħidu b'ċertezza, però ħafna mill-arkeologi joħorġu b'teoriji differenti. Fis-sala l-kbira li nsibu fil-pjan t'isfel ta' dan il-mużew insibu miġburin il-ġebel bl-iskultura tat-tempji ta' Ħaltarxin. Dawn il-ġebel kienu ddaħħlu hawnhekk biex jiġu protetti mill-elementi biex bekk jiġu gawduti iktar għal tul ta' żmien. Meta bniedem iħares lejn dawn il-ġebel u l-iskultura u d-dekorazzjoni tagħhom jinduna kemm dawn in-nies li bnew it-tempji kienu nies intelligenti. Il-mod kif kienu jiddekoraw it-tempji tagħhom kienet xi ħaġa impressjonanti li għadha sal-ġurnata tal-lum timpressjona l kull min iħares lejn dan il-ġebel kbir kollu dekorat. Barra minn hekk f'din is-sala nsibu ritratti oriġinali ta' meta saru l-iskavi fil-bidu tas-seklu ieħor, meta dan il-ġebel kien għadu f'postu fis-sit ta' Ħaltarxin. Għalhekk kull ġebla tista' titqabbel mar-ritratt tagħha. Ħaġa interessanti f'din is-sala huwa l-fatt li kif għattilkom fil-bidu, il-binja hawnhekk li qegħdin fiha kienet inbniet minn ġlor mukassar
fil-bidu li kienet qed tinbena l-Belt Valletta. Biż-żmien mbagħad reġgħet inbniet fuq stil iktar barokk. Però meta sar l-rinnovar ta' dan il-mużew kienu nstabu traċċi tal-ewwel binja u għalhekk b'mod għaqli sar dan il-ħġieġ mal-art biex bekk jibqgħu jidhru t-traċċi tal-binja l-antika ta' Ġlor Mukassar. Fis-swali ta' fuq insibu aċċenn għall-perjodu ta' żmien il-Bronż. Dan il-perjodu ġie wara il-perjodu tat-tempji. Hawnhekk naraw il-fuħħar li kienu jużaw dan in-nies u l-mod kif kienu jiddekorawh. Naraw ukoll ix-xogħol li kienu jagħmlu fil-ħajja ta' kuljum, bħal mod kif kienu jinżġu il-ħwejjeġ tagħhom. Barra minn hekk ukoll naraw il-mod kif kienu jiddefendu il-postijiet fejn kienu jgħixu permezz ta' ħitan bħal huma dawk ta' Borċ in-Nadur. U għaw insibu rappreżentazzjoni ta' dan it-tip ta' ħitan. F'din il-perjodu ta' żmien il-Bronż huwa numerus ħafna l-fuħħar sabiħ u dekorat li nsibu fil-vetrini f'din il-parti tal-mużew. Il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija bħalissa għaddejjin bi proġett biex inkabru s-swali b'wirjiet permanenti. Ftit xhur ilu ftaħna s-sala ta' żmien il-Bronż fejn poġġejna oġġetti li qabel kienu qegħdin fl-istores tagħna biex bekk inkunu nistgħu nispjegaw il-pubbliku aktar fuq il-perjodu ta' żmien il-Bronż. Għandna wirja interattiva mhux ħażin, għandna anke affarijiet relatati affarijiet tat-tfal biex ikunu jistgħu jifhmu aħjar dak li nkunu rridu nispjegaw aħna. Iżjed il-qoddim fix-xhur li ġejjin ħaniftħu swali oħra u ħankomplu għaddejjin perjodi differenti. Il-perjodu li jmiss huwa l-perjodu ta' żmien il-Feniċi u ħankomplu għaddejjin sala wara bil-perjodu Puniku, Ruman, Biżantin u Medjuevu. Qegħdin nagħmlu minn kollox biex il-wirji tagħna jkunu interattivi kemm jista' jkun u jilħqu lil kulħadd. Jiġifieri pereżempju bħala affarijiet li wieħed jista' jara meta jiġi l-mużew, apparti l-oġġetti li ovvjament huma l-oġġetti oriġinali li jkunu stabu waqt l-iskavi, għandna wkoll materjal bħal ftit kitba, però anke ħafna viżwal biex dak li jkun jifhem iktar il-messaġġ li rridu nwasslu aħna. Il-parti fejn nitkellmu fuq żmien il-Bronż tkompli b'diversi rappreżentazzjonijiet ta' siti differenti fejn nafu li kien hemm in-nies fi żmien il-Bronż qegħdin jgħixu. Dawn in-nies kienu jgħixu fuq il-qċaċet tal-oljiet, għal kuntlarju tan-nies ta' żmien it-Tempju li kienu jgħixu fil-pjanuri u fil-widien. Però din hija waħda mir-raġunijiet għalfejn dawn telgħu fuq dawn il-qċaċet għas sempliċi raġuni li jidher li diġà kien hemm xi forma ta' ġlied fil-gżejjer tagħna. Allura telgħu fuq l-oljiet biex jiddefendu ruħhom aħjar. Waħda mill-ikbar misteri li nsibu fi żmien il-Bronż huwa bla dubju ta' xejn ir-raddi fil-blad dawk li bl-Ingliż ngħidulhom cartrats. Hawnhekk insibu kamra dedikata għalihom bi spjega tajba minn Dr. David Trump fuq dawn il-cartrats u l-impressjoni tiegħu x'inhuma. Kif għattilkom din hija waħda mill-ikbar misteri li għandna fil-perjodu ta' żmien il-Bronż. Aħna ser nifqu hawnhekk minn dik iż-żjara li għamilna fil-Mużew tal-Arkeoloġija, inkomplu bil-programm Malta u lil minna, nkomplu lu nitalmu iktar fuq pajjiżna u nisperaw li dak li rajna fil-Mużew tal-Arkeoloġija ssibuh ta' interess.